Minkejja l-pompi tal-Gvern Laburista, partikolarment tal-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana, bil-wasla tar-raba vapur tal-Gozo Channel, il-Ministru Caruana nfisa kellha tammetti ma' dawk ta' madwara li dan il-vapur għadu mhux operabbli. Waqt iżjara li għamlet abbord il-vapur imdawra biss mill-kru tal-Ministeru u tal-Kumpanija, il-Ministru qalet lil wieħed mill-uffiċjali bis-swita li dan il-vapur għadu mhux operabbli. Dan jikkonferma tħassib ta' ħafna li dan il-vapur inġib ta' malajr u bla pjanar ta' xejn. Dan meta kontrarju għal mod kif inġibu it-tlet vapuri tal-kumpanija minn gvern nazzjonalista li kienu xraw wara l-inħadmu f'pajjiżna stess. Dan ir-raba vapur inġib wara l-inkera għal eluf ta' euro fis-sena. Anke dwar dan il-Ministru Justin Caruana ma ħassitix komda twieġeb lill-medja. Fil-fatt mistoqsija mill-ġurnalist ta' Newsbook kemm kien l-investiment biex inġib dan il-vapur jinħbit biss wara tweġiba tipika tal-Ministri Laburisti li din informazzjoni kummerċjalment sensittiva. Ministru, kemm kien kbir l-investiment biex Għawdex akkwista dan raba vapur? L-investiment huwa dak li hu, però ovvjament minħabba li huwa ta' natura kummerċjali sensittiva mhux se ngħid l-ammont. Din it-tweġiba saret sintomatika għal dan il-gvern minkejja l-weda qabel l-elezzjoni tal-2013 li gvern imexxi mill-Partit Laburista ikun aktar trasparenti f'ħidmietu. Iżda l-verità wara dan il-vapur li għadu mhux operabbli. Ili dan ir-raba vapur tal-Gozo Channel għandu 32 sena u nkera għal eluf ta' euro fis-sena, ammont li sissa baqa' mistur mill-gvern. Dan kollu diġà ġie żvelat fil-ġimgħat li għaddew mill-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Said. Barra minn hekk dan inġib ukoll bl-ekwipaġġ kollox f'sinjal ċar ta' sfiduċja li l-Gvern Laburista għamel fil-konfront tal-ħaddiema tal-kumpanija.